Jiena Mari Luis Kolero Preka solennement naħlef li naqdi fedelment il-kariga ta' President ta' Malta u li skont l-aħjar ħila tiegħi nikkonserva, inħares u niddefendi l-Kostituzzjoni ta' Malta hekk Alla jgħinni. Kien sena ilu nhar l-4 ta' April tal-2014 meta Mary Louise Kolero Preka ħadet il-ġurament tal-ħatra u saret id-9 President tar-Repubblika ta' Malta. Kienet sena illi fi klima esperjenzat avvenimenti illi kollha ħallew timbru f'ħajjitha. Esperjenzi illi waslet biex tikkonferma illi wara 40 sena ta' presidenza wasal il-moment illi il-presidenza tkun aktar moderna biex timxi ma' l-istess sviluppi li qed jagħmlu l-pajjiż aktar modern. Fl-ewwel anniversarju tal-presidenza tagħha, is-Sinjura Kolero Preka sejħet għal progress biex issir ir-riforma tant meħtieġa tal-Kostituzzjoni u x'għandu jkun il-vera rwol tal-presidenza. Hija uriet id-diżappunt tagħha li għadu ma sar xejn. F'kummenti lil Television Malta, il-President Kolero Preka saħħet illi l-rwol tal-President m'għandux ikun biss ċerimonjali, iżda li tkompli tkun viċin u tisma' lill-poplu Malti. Se nkunu qed nikkonsolidaw l-inizjattivi li ħadna matul din is-sena, jiġifieri l-Fondazzjoni tal-Malta Community Chest Fund, il-Fondazzjoni tal-President tal-Ġid tas-Soċjetà u jekk Alla jrid ukoll il-President's Trust. Dawk huma 3 inizjattivi kbar, 3 strutturi importanti li se jkunu qegħdin mod holistiku inħarsu lejn il-vulnerabilità tal-mart, il-vulnerabilità ta' ċirkustanzi soċjali. Matul dawn l-aħħar 12 xahar il-President Mary Louise Kolero Preka kellha b'kollox 2441 laqgħa ma' kull sezzjoni tal-poplu Malti u Awċi. Medja ta' kważi 7 laqgħat kuljum, sibtijiet u ħdud inklużi. L-aktar momenti għalija memorabbli bla dubju ta' xejn huwa kull meta kelli opportunitajiet li nkun man-nies. U dawn kienu opportunitajiet ta' spiss u nfittex li nkun f'dawn it-tip ta' ċirkustanzi. Mbagħad l-opportunitajiet ma' tfal, it-tfal l-istess, it-tfal is-sens ta' ferħ li jkollhom anke kull meta jiġu attivitajiet organizzati mill-Presidenza u li niftħu il-faċilitajiet għalihom hija xi ħaġa remarkable, ġifieri tassew nieħdu gost li nistgħu jkollna dawn l-opportunitajiet fejn it-tfal jifirħu u japprezzaw il-patrimonju tagħhom. Il-President semmiet kif din is-sena priorità oħra se tkun illi tiltaqa' mal-emigranti Maltin. U nixtieq ħafna lil Maltin emigranti u dixxendenti ta' Maltin uħossuhom li dan pajjiżhom li jien ukoll il-President tagħhom u allura nixtieq nibni dal-bond magħhom. Fl-okkażjoni tal-ewwel anniversarju tagħha l-President Kolero Preka akkumpanjata minn żewġa is-Sur Edgar Preka poġġiet kuruni tal-fjuri f'riġnejn il-monumenti ta' 5 ex-presidenti. Senet Nimamov f'Birkirkara, Anton Buttigieg fil-Ħamrun, Agata Barbara f'Ħazzabar, ta' Censu Tabone f'San Ġiljan u ta' Guido De Marco fil-Belt Valletta.